Bartna flimkien mulej, ketek imazza, farquadanimna, bil-ġisem timlek għaj. Fejnem li maba, fejnem mi maqda, tamarin mulej, nintejx fil-qlub. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum il-Knisja jomna tmur tagħmel il-festa taż-żjara tal-Verġni Mqazza Marija. Ejjew isimgħu u ngħidilkom intom ilkoll tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti s-slim tagħna mulej ħniena, inti l-ħaruf tagħna tal-Eid, Kristu ħniena, inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba, infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missili tista' kollox, mulej Ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fil-lamin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Il-Qoddisja b'suffraġġju għal Roħ William Bejzin. O Alla ta' dejjem tista' kollox, meta l-Verġni Mqazza Marija saret omm ibnek, qabel ma tagħtu lid-dinja inti nebbaħta sabiex tmur iżżur lil Eliżabetta. Għamel li aħna wkoll nġibu ruħna skont ma jnebbaħna l-Ispiritu Santu biex inkunu nistgħu flimkien ma' Marija infaħru dejjem il-kobor tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien ma' l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Sofonija. Għajjad bil-ferħ ta' qalbek bint Sion, Izrael, semma leħnek, infex filena u wifraħ b'qalbek kollha bint Ġerusalem. Neħħa il-mulej minn fuqek is-sentenza li kellek kontrik, keċċa l-dewwa tiegħek, is-Sultan ta' Izrael, il-mulej u f'nofsok, ma jkollokx iżjed ħsara u minn xiex tibża. Dakinhar jgħidu lil Ġerusalem, tibża Sion, tħallix idejk jintelqu, il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerrier li salva. Minħabba fik jitenna bena kbir, fimħabtu jġeddek, jinfex minħabba fik fajjat ta' ferħ, bħalli kieku fjum ta' festa. Il-ħsara inwarbu minnek biex blajb tiegħek ma tibqax mobbija. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien, kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Ara, Alla is-salvazzjoni tiegħi, jiena nittama u ma jkollix minn xiex nibża, għax qawwiti u għanijieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni.
kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni, ngħidu flimkien. Roddu ħajr l-mulej sejħu ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru l-isem tiegħu li huwa floli, ngħidu flimkien. Nofsok il-qaddis ta' Iżrael, għannu l-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni int li tagħmar f'Sijon, għax kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael, ngħidu flimkien. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Ħin ja int, Verġni Marija, għax emmint li seħ dak kollu li jil-mulej bat jgħidlek. Alleluja. Il-mulej makum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marja qamet u marret tħaffef lejn il-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lill-Elizabetta. Malli Elizabetta semet il-Marja s-selmila, it-tarbija qabżet fiħdana u Elizabetta ntliet bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan l-jom il-mulej tiġi għandi? Għaxara, ma li smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fiħdani qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull mant qalilha min-naħa tal-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi, għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qoddim kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wara l-qawwa ta' driegħu xerret il dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla xkejknin. Mela b'kull ġid lil kull minnu bil-ġuħ u l-onja bathom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed lil missirijietna bl-Isk Abraham u nislu għal dejjem. Marja baqgħet ma' Elizabetta għal 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn dara. Il-kelma tal-mulej. Namlu sib qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis illum il-Knisja omna tfakkarna fiż-żjara tal-Madonna li għamlet lill-qariba tagħha Santa Elizabetta. Ġrajja illi nikkontempla fuqha propju fir-Rużarju fit-tieni misteru tal-ferħ. U allura din il-festa tiġi bejn il-festi tat-tħabbira tal-mulej li taħbat fil-25 ta' Marzu, meta l-Arkanġlu Gabriel ħabbar li Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. U imbagħad għandna fit-twelid ta' Ġwanni l-Battista fl-24 ta' Ġunju. Allura din iż-żjara ġrat hekk malli l-Madonna saret taf mill-Anġlu lil kuġina tagħha Elizabetta li kienet mara miż-żewġa u mdaħla fi żmien kienet ser ikollha tarbija. U x'għamlet il-Madonna? Ħallit kollox u bla telf ta' żmien għamlet vjaġġ madwar 110 kilometri biex tmur tagħtiha l-għajnuna li kellha bżonn. Araw x'sakrifiċċju għamlet il-Madonna bil-mixi. U allura meta l-Madonna waslet u ltaqat ma' Elizabetta, it-tarbija fiħdana ta' Elizabetta qabżet bil-ferħ. U Elizabetta mnebħa mill-Ispirtu Santu kienet l-ewwel waħda li selmet lil Marija bħala Alla.
U allura hawnhekk il-Madonna wieġbet b'dak il-kantiku sabiħ li għadna kif rajna fil-Vanġelu, il-Magnificat. It-tradizzjoni tgħid li l-Madonna baqgħet ma' Elisabetta sa wara it-twelid tat-tarbija Ġwanni. U allura din il-festa sabiħa bdewa propju l-ordni tal-Franġiskani fuq suġġeriment ta' San Bonaventura u l-Papa Urbanu VI firixa mal-Knisja kollha fl-1389. U għalhekk tajjeb li nagħmlu la talba llum il-Madonna u ngħidula: O Marija, int li mort iżżur u ent lil Santa Elisabetta fi żmien diffiċli tal-ħajja tagħha, hekk ukoll żur lilna lili u lilek u nitolbuk biex fl-itqal momenti ta' ħajjitna, speċjalment fis-sija tal-mewt tagħna, insibuk ħdejna biex tagħmlilna kuraġġ. Bil-wieqfa. Nitolbu lill-Alla sabiex jenna nifmu dejjem aktar il-misteru tal-Verġni Mqazza Marija fl-istorja tas-salvazzjoni, filwaqt li nimitaw l-eżempju ta' imħabbita u ngawdu il-ħarsin tagħha. Għalhekk ngħidula: Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina. Sabiex il-Knisja jkollha fiduċja sħiħa fik mulej li dejjem taħdem fis-skiet biex tħejjil ġrajiet l-aktar deċisivi tas-salvazzjoni tagħna, nitolbu. Sabiex kull nazzjoni ġarrab il-ferħ ta' min jiltaqa' ma' Kristu, is-Salvatur tad-dinja, nitolbu. Sabiex iż-żgħażagħ tagħna jarfu jimitaw bil-ħeffa lil Marija u jaqdu bil-ferħ lil min hu fil-bżonn, nitolbu. Sabiex aħna nistennew li Ġesu jerġa' jiġi fil-glorja bl-istess imħabba u xewqa li stennewh bija Marija u Elisabetta u Ġwanni fi ħdana, nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. U Alla feddej permezz tal-Verġni Mqazza Marija, inti ġibt ferħ fid-dar ta' Elisabetta. Għamel li bil-kelma u bl-eżempju tagħna aħna nwaslu l-ħutna lill-Ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, umli u niedmu qoddimek u għamel jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnu tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox.
Atina mulej li nofru lek kif jixraq is-sakrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna biex joġob lil kobor tiegħek kif oġbitek l-imħabba ta' imqazza ta' ibnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuh ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u ta' ġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien roddulek ħajr bi Kristu Sidna. Li kif kien fuq il-mejda għal li joġbok mberkuk nxandru kobor tiegħek fiż-żjara ta' Marja dejjem Verġni li nislet libin il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja d-daw ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, jgħimuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jifaħruk is-smewiet ma' s-serafin il-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej isħolok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintu ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, biex ċokontan nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobb. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad dil-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobb. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin jitloħ gloris tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittima li bis-sakrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispiritu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u roħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek
biex nkun nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka mal-Qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba li knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba talb xoqata dil-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader Missier Ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin wal qaddej tiegħek William, wal dawk li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insir nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih inti tfar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u naqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu, bil-mewt tiegħek irrid minnek il-missir fil-Mada l-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, Iben Marija. Ħenjin dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie, Signor Anna. Nħobbok, Signor Anna. بالفرح cantar an يطرد الخير نالو للمنى هنرسو قديمو بالفرح تمفعلنا هنانو أن يجلد للسيد السماء والأرض الله بالفرح cantar أن يترد الخير نحن للمنى يفرغ المنتاني يفرغ السجار كلها يفرغ الأرض والسماء بالكبر المنى الله بالفرح cantar أن يترد الخير نحن للمنى يسبح للاسم لا سفر تالري للاسم يسبح الكريكب بالفيوري تالميدي الله بالفرح cantar أن يترد الخير نحن للمنى حنانو فوق الأرض يسبح الأواتيو حنفر القبر تالا ملكا تاليني الله بالفرح cantar أن يترد الخير نحن للمنى nejdu tlita Ava Mariet il-Madonna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Tfaħħar il-Knisja il-kobor tiegħek u Alla għal ħwejjeġ kbar li inti tagħmel ma' min jaqdik. Għatija li jitħoss il-ferħ kbir ta' ibnek dejjem ħaj f'dan is-sagrament kif qabeż bil-ferħ San Ġwan Battista x'inħassu qudiemu meta kienu għadu fih dan ommu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Fil-ħlewa ta' Mejju
l'om tana Marija, kemi doħleju dak ismek sabiħ, kem toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tamali taħalbna jatik l-akbar ġir. Imx tal-ħolqin intlom ta' min ħalqek bikmim li kull żmien. Morru fil-paċi ta' Kristu.